Inselmilkom merħba l-programm ieħor Kuxjenza, grazzi tal-feedback illi qegħdin tatuna wara kull programm, grazzi tas-suġġerimenti u anke l-messaġġi fuq il-paġna ta' Facebook ta' Kuxjenza u anke Instagram. Napprezza ħafna suġġerimenti tagħkom u anke il-messaġġi pożittivi illi qegħdin tatuni għall-programm. Illum iddeċidejt illi niddedika programm għal din il-żagħżugħa illi meta ħallietna s-sena li għaddiet niftakar kontatt imma din mini. Facebook u social media kollha u l-portals tal-aħbarijiet kollha kien letteralment mifquh li mingħajr ma rrid ġitni kurzita ħalli nara mini. U kienet din it-tfajla f'April tas-sena li għaddiet Lien Xkembri illi kellha bis-26 sena u niftakar anke kellna hawnhekk kollegi wkoll fix-xandir li kienu jafuha wkoll, speċjalment dawk li huma mill-inħawi tar-Rabat u anke ħaddingli. Ejja ħalli naraw li Lien kienet speech therapist maħbuba ħafna mit-tfal u maħbuba wkoll ħafna mit-tfal għaliex kienet fl-Scouts tar-Rabat. Magħrufa ħafna mat-tfal u anke mal-ġenituri. Ejja naraw filmat żgħir ta' Lien Xkembri. Fuq l-onor tiegħi jiena nwiet li nagħmel ħilti biex naqdi dmiri lejn Alla wara twelidi biex ngħin lil ħadd ieħor f'kull ħin u nagħti liġ tal-Scout. Mek qegħdin naraw il-Lien kienet tfajla vera ferreħija mek qiegħda fil-kċina tad-dar tagħha tal-familja tagħha fir-Rabat minkejja li kienet għaddejja minn sfidi ta' saħħa xorta kienet dejjem bitbissima u l-familja tagħha dejjem magħha biex iferħuha kif rajna f'dak il-filmat. U Lien ma tistax ma ssirx tħobba meta anke l-fatt xorta mingħajr ma kont nafa jiena mbagħad il-ftit ta' xurilu kont mort anki fid-dar tal-familja tagħha u meta mort fil-kamra tagħha li żammewha intatta kif inhi kif żammitha Lien ma stajtx ma nħoss u jiena ħassejt il-preżenza tagħha hemmhekk pożittiva u jien tkellimt ma' ħafna nies dwarha biex dal-programm stajt inħejji ruħi tajjeb u kienet tfajla ġenwina ħafna, però miegħi fl-istudju onorata li għandi lill-omma u lill-missiera lil Nikolas, Niki u lil Lucien, lil Ħuwa Kate li kienu ħobba ħafna u ħabiba enormi kbira li kienet ta' support enormi tagħha Kerbi Kutajjar. Grazzi li ġejna hawnhekk. Ovvjament ma tistax ma tħoss inti l-mama u inti l-papa. Kull meta tara il-Kerbi, ħanibda bik, Niki. Meta tara t-tifla, kontat li inti t-tifla għadek tistennija tiġi d-dar. Għadek tistenna li tisma dik iċ-ċavetta id-dawwar u tiftaħ il-bib u titla tarax u bl-istorbi kollu hekk għax kienet fajla ferħija li kienet tagħmel. Issa li rġajt filmat tagħha bħala missier għadek frisk mit-telfa tagħha, x'ħassejt? Dieqa kbira. U xorta nistennija ġejja. U dik kull-jum tiġrilek? Ġieli tqum ġranet, tgħid illum mhix ħażin. Ma tiġi xi ħaġa fil-ġurnata sekondi u tiġi ħażin mill-ewwel. Għax inti t-telfa dejjem telfa tibqa'. X'inhuma l-iktar affarijiet li timmissja minn Lien? Nerġa' ngħidlek, fl-offsinar kienet tibgħat li messaġġ żgur. Fit-tlieta x'in tiġi mix-xogħol iddaħħal iċ-ċavetta duq il-qampjena. Ngħid waslet. Tista' ma daħħalx iċ-ċavetta hekk kienet kif iddaħħal iċ-ċavetta duq il-qampjena. Tista' tkun rieqed, tista' tkun sejrta bil-lejl, idduq il-qampjena. Kemm ħelwa. Dik kienet ħanejdu la storbjuża, imma fl-istess ħin fis-sinċerità tagħha. U kienet, inti għandek il-Kate ovvjament, imma t-tifla il-mimmi ta' jnejk u kienet? Konna close jena wi. Minix qed ngħid li ma t-tifel minix. Imma t-tifla ngħidek. Aħna familja neqsin bil-bniet. Ġifieri kelli uħti imma mietet żgħira, allura neqsin bil-bniet
عشان kelli tifla jisu kelli mhux bit-tifel ma fraħx. Għalli imma t-tifla jistaw jgħidu huma. Papa wassalni għaw, papa wassalni hemm, hekk għandna sejrin. Kienet kif jgħidu Daddy's Girl, it-tifla tad-Daddy. Lucien, qegħdin issa mbagħad nispjegawha lan hemm dak il-ktieb l-Anġlu li sar scout u dak it-teddy bear ħelu li jibes tal-scouts tar-Rabat li jismu fakkarni. David. Li jismu David. Lucien. Nirringrazzjak illi intom il-familja kollha inkluż Kirby kellkom il-kuraġġ li tiġu jingħad għatlek wara li ġejt nagħmel li ma stajtx ma nagħmilx kuxjenza għaliex din iż-żagħżugħa li jien għamlet wisq impatt man-nies, anke meta ħriġna l-istorja, l-kummenti tan-nies li kitbu kif taf, li ħassewha u li missjawha u t-tfal u l-ġenituri wkoll. Anke kitbu li ġenituri ta' tfal li kienet tagħtihom is-servizzi tal-speech therapy, il-paċenzja, l-imħabba li kienet turi. Lucien, it-tifla ħallietek naf minn dak li tajd li inti mill-li nitgħallem li għandek minn għandek it-telfa titġarrabha biex tifhimha. Ekku. Ġieli inkun ix-xogħol jiena jgħiduli kemm tidher tajba Alla jbierek, ngħidilhom tajba nidher imma x'qed inħossew ġewwa ma nistax nispjegalkom għax trid tgħaddi minnha. Pereżempju imqarrint qajt ma' ħabiba tagħha, noqogħdu nitkellmu, ngħid tara jew xi ħadd għandu l-birthday mill-ħbieb tagħha. Ngħid tara li jien mhux se tagħlaq 27 li jien mhux se tagħlaq 28. Ġifieri dik id-dieqa kullhom kien insiba l-iskola fit-tfal li jiġu għajanquni li jafu li jiena l-mammi tal-jien. Għax ovvjament peress li l-iskola dar-Rabat u kienet tara tfal tar-Rabat, allura ħafna jafu l-iskola. Ġieli fil-bidu jien naf forsi konna nsemmu xi ħaġa jduru li għajnejha bidmuħu noħroġ mill-klassi jiena minħabba tfal. Xin nidħol lura jiġu janquni, iħossu dik li ġra li xi ħaġa. Mbagħad hemm dawk it-tfal jiġu ġast jafsuni hekk jisom iridu jtuni xi ħaġa lura. U jiena dik l-għafsa nħossha daqs li kieku qed tibgħathom hi, daqs li kieku qed tagħtihi li hi. Hemm tfal partikolari li kienu vera close tagħha li jiena nieħu pjaċir inħoss ċertu ferħ meta daw jiġu u janquni. Fil-fatt jiena ninnotak inti bil-ħlewwa kollha tiegħek u min jaf minn ġewwa kif tkun għax inti għadta tajjeb, forsi jaħsbuk qiegħda tajjeb. Imma minn ġewwa meta kieku jkollna ċ-ċans nittawlu hemm storja oħra. U napprezza l-fatt li inti nemmen li jien qed tigwidak biex inti tipprova tkampa ma' din it-telfa tagħha billi tagħmel tant inizjattivi. Mela ejja ngħidu l-istorja qabel ma ngħaddu għal Kate u għal Kirby l-istorja ta' Teddy Bear David. Jiena meta rajtu fuq is-sodda tlek minnu dan, xi fisser. U kontet li inti dak xi drabi selfu lill-scouts biex janquh. Spjega li din l-istorja tant sabiħa li bit-Teddy Bear tal-jien x'inti tagħmel. Mela, it-Teddy Bear tal-jien għalatu ftit wara li miet il-papa tiegħi. U di semmitu David għal-papa tiegħi. Kellu ieħor bħalu Kate, u Kate ovvjament ma kienx interessaħ. Da kien jolli jula u hekk u jtibki le miskin David. U da David dejjem jorqod magħha, dejjem fis-sodda magħha, kienet tkun ħafna miġuha dejjem b'David ma' ġenba u tafas fih u dan. U dejjem tgħidlu lil Kate ejja nagħmlu maskot. Fil-funeral jiena tlabt li da David jiġi magħna għall-funeral u poġġewla fuq it-tebut tagħha. U ma kienx libes hekk, kien libes għax kienet libsu fis-sajf imqaċċat fix-xitwa tbiddillu l-ħwejjeġ. Darak titbissem, tnistillek tbissima di. Dik kella, mhux kella? Kella. Għandna għada, kaxxa, ħwejjeġ tax-xitwa fuq ġemp,
Ta' David Biss. Ta' David. U ħwejjeġ ta' sajf ġeb liħor. Tara xi ħaġa. Kif tara xi ħaġa ixtri. Issa spiċċajna aħna nagħmlu xogħolna. Umbat l-arusa ta' Kate għettila kieku nsibu qmis, għettila natulhom ħalli jibdew joħorġuh beħ fil-parata, għaw ismu fuq hawnhekk kienu labels ta' meta kienet l-iskola ħarġu kont qed niftaħ kaxxun u qisu xi ħadd waddabhom li daw il-labels, għettila kieku għettila nagħmlulu uniformi. U għet il-kitet lu kiet ħajibda joħroġ ma'kom. U insomma fittixna biex nqablu l-qmis mal-kulur tagħhom u xorts u l-iskarf insomma xajna u ċekkinnieh u dan u beda joħroġ magħhom. L-ewwel tifla li ħarġitu ħadet ħafna ritratti u tefathom il-mami tagħha, ħadet pjeċi li kienet l-ewwel tifla li ġarret il-pupu tal-jen, għax dawn jina dem nispiegalhom li dak dejjem riqet magħha, dejjem fis-sodda magħha meta tkun miġuha iżommu magħha. Allura it-tfal li naf li ħassew ħafna t-telfa tagħha f'April tas-sena li għaddiet. Issa qed qat li tihulhom biex janquh ħalli. Iva. Pereżempju il-lejla hemm parata, ir-Rabat, u hemm tifla qed tistennieh biex toħroġ biħi. U xetajiet kienet titgħallem? Daw 5 years ikollhom 5 snin. Allura min jaf daw x'ħassew meta it-teacher tagħhom fl-iskawż ma baqgħetx tiġi. Ekku, spjegawlhom permezz tal-ktieb u qisu kulħadd irid meta ħajmissni jiena, meta ħanerfgħu jiena. Ġifieri dan il-teddy bear spiċċa terapija lihom. Iva. Biex itaffu ftit jintrefa' iżommu tifla jew tifel f'kull parata jżommu xi ħadd differenti, u mbagħad jiġu l-mammis jgħidu li tini naqra l-pupu tal-jien ħanieħu ritratt lit-tifel pereżempju jew lit-tifla ħanoħodlu ritratt ma' David u kulħadd jaf li jismu David, l-Scouts tar-Rabat u kulħadd. Għalhekk pjaċir doppju għax tfakkar il-papa l-eżis missierek u t-tifla tiegħek. Qabel ma ngħaddi għal Kate li jen kienet tbagħti minn sfidi ta' saħħa u xek. Fil-fatt rajnija fil-video nixtieq reġgħi tella ritratti ta' tant ritratti sbieħ ta' li jen meta ggradwat speċjalment u mal-familja sabiħa tagħha maquda. X'kien ġarala eżatt? Minn meta kienet żgħira dejjem tgħidli qed tuġa nirkubtejja. Ovvjament aħna morna niġru lem, niġru law, joħdula test ta' Demex, X-rays u hekk, u kulħadd jgħidilna m'għandha xejn. Għamilna 17-il sena, niġru u didem niġuha. Li mbagħad kien hemm professur għalilna forsi mhux daqs l-uġieħ mhuwiex daqshekk kbir daqs kemm qed tgħidilkom għax ma jidher li hemm xejn. Però mbagħad bqajna ninsistu u hawnhekk naħseb tajjeb li l-ġenituri jekk it-tfal qed jgħidulhom xi ħaġa ma jaqtaw qalbhom qatt jibqgħu ifittxu għaliex meta kellha 17-il sena għamlula CT scan u MRI u sabu li vera kien hemm vinyl malformation, dawn huma tip ta' vini li ma jingħaqdux u jiffjammaw. Allura dak l-uġieħ li kien ikella kien kollu ta' dawn il-vinyl malformation. Sewwa, ħanaddi għal Kate. Kate, mela, għaliex libes dik hija l-uniformi tal-Scouts. Tal-Scouts tar-Rabat. Le, di tal-assoċjazzjoni kollha. Tajjeb, għattallimni għax jiena ma ta' Eżatt, imbagħad kull grupp għandu skarf partikolari b'kuluri differenti u dan huwa tagħna. Issa, kif bdiet din il-vjaġġ fl-Scouts inti u li jen flimkien? Min beda qabel? L-ewwel bdejt jiena sentejn ikbar minna u naqgħat mal-grupp xi 2002. U mbagħad jiġifieri daħlet kabb ukoll, ġifieri dak iż-żmien kien qatt ma kienx hemm mis-section li kienet tgħallem hi. Ġifieri kien hemm il-kabs li kienu minn 7 snin sa 10 snin u daħlet hemmhekk. Però mbagħad eventwalment kemm anke minħabba l-problemi ta' saqajja eċetera kienet wafqet ftit, però dejjem baqgħet qisha interessata fl-Scouts kemm minħabba li kien hemm jiena u kemm minħabba li kellha din namra lejn l-Scouts. U kontu taqbdu ħafna f'xulxin. Konna niġġieldu ħafna fuq l-Scouts, ejwa. Ġifieri b'mod normali ma tantx konna niġġieldu, però mbagħad fejn kien jidħol l-Scouts konna niġġieldu daqsxejn. L-iktar li konna niġġieldu konna nkunu ħana organizzaw attività pereżempju. U jiena kont naħseb li t-tfal li kienet tieħu ħsieb il-Beavers li huma bej 5 u 7 kienu jkunu żgħar għal dik l-attività
U per eżempju konna naqtawhom, jew ngħidu għal din l-attività mhux ġejjin, u hemmhekk kien ikun hemm esplużjoni kbira, gwerra. Eżatt, għax kienet dejjem tinkludi l kulħadd, ġifieri kemm jekk huma żgħar, kemm jekk għandhom xi tip ta' diżabilità, ġifieri. Mistoqsija diffiċli, inti l-unika ħuha, hi kienet l-unika oħt, ġifieri naf li inti bniedem kemm meta ġejt id-dar din notajta u anke llum. Ma turix ħafna emozzjonijiet, però minn ġewwa ma nafux kif xa tiħoss. Kemm kienet diffiċli t-telfa tal-jien f'April meta f'daqqa waħda fil-li għandek oħtok, għandek ma' min tiġġielet, għandek ma' min tħobb u tifraħ u kellek il-min tinki u kox qalu l-kontinkija. U f'daqqa waħda li jen mixem. Le, kienet diffiċli ħafna, fis-sens konna nisapportiħa ħafna, ġifieri għalkemm forsi konna nuru mħabba, ma konniex noqogħdu ngħixu xulxin, nħobbok, eċetera u hekk. Però meta kien ikollha bżonn jien naf weġġa ta' saqajja jew murali għax-xogħol jew hekk. Allura nimmissjaħħa ħafna, ġifieri u anke l-ġlied l-iskawts u hekk, le timmissjaħħa hu. Ġifieri li ma tażalx id-dar, pereżempju nkun meeting, pereżempju nasal id-dar, kienet tkun fis-sodda u jew nixelli għad-dawl jew noqgħod inqelbi għall-pupi jew hekk jew jien naf pereżempju meta kienet issiefer kienet ħalli l-pupu fil-kamra tiegħi biex noħdi l-ħsiebu. U mbagħad noqgħod nibgħat l-ritratti jew rasu l-isfer jew tinkija. Eżatt, allura dawk l-affarijiet iż-żgħar, anke pereżempju kull darba nkun sejjer ix-xogħol ngħaddi għamlet xi żmien kienet taħdem il-ħamrun. U kon noqgħod noħroġ minn ġal-karozza biex naqsmilha triq. Kull darba ngħaddi minn hemm kważi kuljum, niftakar f'dawn il-mumenti żgħar li sfortunatament m'għandniex naqsmu flimkien, ġifieri. U kemm kienet diffiċli għalik l-aħħar vjaġġ meta mortu l-funeral, naf li kien hemm ħafna scouts, ovvjament kellek ħafna x'tagħmel, kont involut ħafna fl-organizzazzjoni imma Kate bħala l-umanità tiegħek dak il-ħin. Dak il-ħin jisu tinsa kollox, fis-sens kont overwhelmed ħafna nara dawk l-scouts kollha li ġew biex jipparteċipaw għall-funeral. Tajb insemmu li ftit ġranet qabel kien hemm il-parat annwali l-belt. Ġifieri li ħallitna bejn l-erba' u l-ħamis, il-ħadd kien hemm il-parat tal-belt. U l-assoċjazzjoni għamlet minuta silenzju, kien hemm drumlor għax li kienet ukoll parti kienet id-drums. Ġifieri dakinhar kienet. Ma dak il-ħin waqt id-drumlor x'ħassejt? Ma tantx tispjegaħħa. Fis-sens tara dawk l-iskawts kollha li kemm jekk kienu jafu anke jekk ma jafuhiex qed juru dan it-tip ta' rispett lejha kien xi ħaġa ta' barra minn hawn. Kirby, jina il-mama tagħha, il-mama tal-Lien, Lucien, qalt li kemm tħobba, kemm urejta mħabba u kemm appoġġjajta. Kif sir tafa lil-Lien u għaliex ħabbejta daqshekk? Lil-Lien diffiċli ħafna biex ma tħobbix. Jina Lien sirt nafa qisu f'Ottubru ta' 8 snin ilu, konna bdejna l-istess kors università. U bdejna konna tnejn li aħna nistennew l-acceptance letter tal-università ma konniex nafu lil xulxin. U jina kont fajt post fuq Facebook group biex nara jekk xi ħadd sema xi ħaġa mill-korsa speech therapy biex qisu nara jekk ħarġex acceptance letter jew le. U hi kienet batitli mill-ewwel ġifier ma tafnix u batitli message għajt li jien għaddi ma rċevejtx lanqas għajt li mek nisma' xi ħaġa ngħidlek u xorena fi ġifieri meta rċevejni għad tnejn li aħna kienet batitli u mill-ewwel qisna konna qbilna ħafna ġifieri sa mill-bidu hekk indu ngħid li hija persuna ġenwina ħafna, pożittiva ħafna, ġifieri għalkemm kellha l-isfidi tagħha qatt ma żammew lura jew qatt ma użathom bħala skuża ġifieri dejjem baqgħet għaddejja u kienet reżiljenti ħafna ħafna. U tul is-snin bqajna dejjem sirna dejjem iktar close ta' xulxin, konna nistudjaw flimkien, gradwajna flimkien u konna nagħmlu masters ukoll flimkien wara, jiġifieri konna ħafna viċin ta' xulxin, jiġifieri li jien ħallit impatt kbir u ħallit voice kbir ukoll. Għaliex tant niskidbu taħseb tant mewġa kbira li jiena ma nafhom kontx nafa sfortunatament imma din irid inkun naf min kienet għax kif kulħadd qed jitkellem fuqha. Għaliex x'kellha kwalitajiet li missew il-tant nies? Jiena naħseb li iktar kwalitajiet li missewni wkoll personalment ir-reżiljenza tagħha u sens ta' gratitudni kbira li kellha dak kollu li tagħmel magħha. Ġifieri qatt ma ġiet
kif ngħidu bitter minħabba l-uġieħ, dejjem baqgħet ħelwa. ħafna, ġifieri qatt ma kont isma' ħadd gerger pereżempju, dejjem isa kienet kompli bil-ħajja tagħha, ġifieri u anke tagħmel xi ħaġa vera żgħira magħha li forsi fajnejja tkun frivola ngħid taf kif vera xi ħaġa żgħira vera kienet tapprezza. U kienet persuna li tiġi tajlek li tapprezza, ġifieri dak li qed tagħmel magħha ma kienx tali ħaddej. Lucien qalt li kemm ħdimt magħha ma nafx hekk hux għall-masters u x'hekk. Li bqajt tiġġieled għaliha spjegali ftit. Iva. Bażikament, ovvjament, jiena li kont qed nagħmlu masters l-istess żminijiet, huwa żmien ta' tensjoni kbira u naf kemm ħadmet għaliha, ġifieri vera kienu momenti qisu diffiċli li taf li qisu dak ix-xogħol qisek ma tkunx tixtiequ jibqa' hemmhekk. Huwa xi ħaġa li nixtiequ li qisu jiġi rikonoxxut ukoll. Forsi l-qudiem ikollna l-opportunità li b'xi mod. Inti tixtieq li x-xogħol tagħha joħroġ rikonoxxut għax għadu mhuwiex. Ekku. Ġifieri għamlet ix-xogħol. U għadu minħabba li ħallietna ma ħaritx. Kun għadu qisu ma ġiex qisu publikat biex niftehmu hekk minħabba li qisu ma tlestix. Ma nittamaw li forsi l-qudiem ikollna ċ-ċans ukoll. Għamel appell, issa qiegħda f'kuxjenza għandek iċ-ċans kollu. Jiena nixtieq ħafna li forsi x-xogħol li tagħha li kellha teżi kważi lesta tista' tgħid u naf ix-xogħol li ħadet u kemm għamlet mill-qalb, jiġifieri dik naħseb xi ħaġa li ġelitni ħafna li nibqgħu nippruvaw qisu niġġieldu għalija. Ġifieri għalissa ma ppubblikawix. Ekku, għaliex ġiet nieqsa. Ekku, għax mhijiex qisha kompluta. Għax fadal ftit. Eżatt, però jiena kont xtaqt li titkompla fis-sens anke jekk ngħin jiena ġifieri u tiġi sa pubblikata għalija eventwalment. Mela jiena ħanaqgħod ma' din is-sejħa l-Università ta' Malta ejja nisimgħu dina persuna illi għaw ħabiba li tixtieq li x-xogħol tal-jien jiġi publikat u għakkandu jkun. Jalla mela allura jisimawna għaliex wara kollox li jien għamlet xogħol li jħaqqa illi minkejja li nuxtor tagħha li ħallietna għall-inqas jiġi rikonoxxut, jiġi publikat u nkunu nafu ir-riċerka li sabet. Qegħdin lejn l-aħħar tal-programm, Kirby, inti is-sena l-oħra. Meta bum, ma ġif salt mietet li jen, ġifiri kienet sajjetta fil-Grazzi. X'ħassejt inti tlift l-ikbar ħabbiba tiegħek? Kienet diffiċli ħafna, ovvjament, ġifiri kif qed tajjeb inti qisu ma konniex qed nistennewha, ġifiri għalkemm kellha l-isfidi ta' saħħa qisu xorta waħda kienet għaddejja qisu bil-ħajja tagħha u xorta waħda qisu kienet qed tkompli. Allura qisu meta smajt bl-aħbar kienet verament diffiċli, ġifiri għall-bidu tad-diżmien tibda tgħidu le mhux vera, jiena kont qed inkellima tista' tgħid satej qabel ġara li ġara. Kont titkellimha satejn qabel. Konna qegħdin niċċettjaw satejn qabel. Konna qegħdin nitkellmu għax l-għada kellna event tal-association li niffurmaw parti minna jiena l-Association tal-Speech Therapists, mi kienet it-teżoriera u jiena kont parti mill-komitat ukoll, allura anke hemmhekk qisu konna nitkellmu ħafna. U kif sirt taf? Kif sirt taf? Jiena sirt naf telefonata, ċempilli l-arus li kellha u għalli bażikament ġara kontet għax-xogħol, jiġifieri dak il-ħin, jiġifieri naf li bdejt ngħidlu ma jistax ikun, jiġifieri dik niftakar għax kont qed inkellimha vera ftit qabel tista' tgħid, jiġifieri huwa x'għaddej dak il-ħin, dak ix-xokk imbagħad kif stajt kampa. Jiena naħseb xi ħaġa li għenitni ħafna dak il-ħin las nista' ngħidlek ġifieri laqas naf ġara ġieri naf li mort id-dar. Naf li bdejt nidaw ma jistax ikun bħal speċi li ġara. Pero mbagħad wara qisu dejjem nipprova nagħmel affarijiet biex inżomm il-memorja tagħha ħajja. Jiġifieri dik xi ħaġa li dejjem jiġifieri jekk hux għall-birthday tagħha, jekk hux affarijiet li kienet tagħmel magħna jew anke momenti żgħar li nkunu flimkien sempliċement ix-xogħol li tara kieku qiegħda hawnhekk pereżempju. Qisu li nżomm il-memorja tagħha li nsemmiha, nsemmi x'kienet tagħmel magħna. Però din li tat-teżi tagħha jiena ħanbqa' nsegwik għax dik imħabba kbira li qed turi. U żgur li jen tapprezza li qed tagħmel. Nixtieq ħafna u ġenwinament qisu għax naf kemm ħadmet għalija ta' ġifieri bħala studenta jien ukoll li naf xi tfisser li tagħmel masters li tiġbor id-data ta' kif. U nittama li l-qoddim ikonna ċans li nkompli naħdem fuqha u forsi npubblikaw ilha b'xi mod ukoll. Tajjeb. Niki u Lucien, xi tħoss Niki meta tara li mħabba li kienet sal-lum il-ġurnata anka titkellem fuq ġib ċertu barka maħħa t-tifla tiegħek. U l-ktieb insej, dak il-ktieb sar inkiteb minn Martes Grima, għadu għal-beħ għal-Puttinu Kers u xek. Dak il-ktieb jien għandi bħalu fl-uffiċċju
u kulħadd jgħidli dak il-ktieb x'inhu. L-Anġlu li sar scout huwa fisem Lien, dak hija l-istorja ta' Lien biex itaffi ftit mit-tbatija tal-scouts u xek. Ġifieri għadu għalbeħ u xek. Iva baqanna l-aħħar ftit għaliex qed jintuża anke minn terapisti għaliex l-istorja hija storja sempliċi ta' Anġlu li sema l-mużika tal-Scouts rid jiġi Malta u ġiri tagħna l-Anġlu li saret biex ittaffi ftit. It-tfal daw li ma stawx jifu fil-liġi li jen sa sparixxiet biex jifhmu oħra. Nikik xi tħoss qabel ma nagħlaq meta tara ma mbagħad minkejja t-telfa ta' din it-tfajla tant sabiħa li tara kemm kienet maħbuba. Soddisfazzjon kbir. Ngħid it-tifla tiegħi fejn waslet. Imma u kieku li jen edaw bħalissa u qed tara kuxjenza x'tgħidilha? Terġa' tiġi. Ibsa, għandek raġun. Għandek raġun. U inti Lucien, x'tgħidilha? Jiena dejjem ngħid kemm jiena gburija bija, aħna qatt ma maġinajna li se bis-saħħa tagħha, bis-saħħa l-affarijiet li se nagħmlu wasalna fejn wasalna, ġbarna ħafna flus għal Puttinu, ħareġ il-ktieb, min għamlilha onuri minn ta' waġih mhux ġieħ onuri r-Rabat. Dawk jiena li jgħinuni għaliex hi kienet taħseb li ma kienx taf kemm kellha nies iħobbuha. U najdila, dejjem najdila qed meta jiġri xi ħaġa jew ċempilli xi ħadd tisma' ejja għax se nagħmlu ħanatu awards ħatatu intom tajneħ lil Kirby l-aħħar award li taw tax-xogħol. Jiena lija ngħid tara li jien avolja m'għadix magħna xorta qed tagħmel il-ġid li qed ferraħ nies oħrajn, qed ferraħ it-tfal għax it-tfal femu li jien qiegħda f'post aħjar, aħna lina mhux dejjem daqqa ngħidu hekk u daqqa ngħidu ovvjament. Però daw it-tfal qegħdin minħabba l-ktieb kuntenti li qiegħda f'post aħjar, ma jonqosha xejn, għandha dar sabiħa, għandha ħafna ħwejjed sbieħ u ma jonqosha xejn. Lucien, grazzi, Nikki, grazzi, Kate u Kirby, nittamaw li li dal-programm tħossok gburija kemm għadek maħbuba jiena wkoll napprezza ħafna dak li għamilt. Grazzi lid-direttur tal-lum, lil James Azzoppardi, grazzi l-kru kollu kemm hawn ġew u kemm fil-kamra tal-kontroll. Segwu paġina ta' Facebook u xjenza u anki Instagram u jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.